Jason Micallef bħala deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit dan li huwa idonju jekk mhux l-aqwa għal dak li jeħtieġ il-Partit Laburista fl-irwol ta' deputat mexxej. Hekk iddikjara fuq il-midja soċjali l-MP Laburista Daniel Attard li huwa wkoll l-avukat tal-istess Jason Micallef u ħabib kbir tal-eks segretarju ġenerali Laburista. Tant illi tnejn li huma jiffurmaw parti mill-klikka ta' Joseph Muscat. Fuq Facebook Attard kiteb illi fl-aħħar jiem kienu ħafna dawk li qalulu li jridu jaraw li Jason Micallef bħala deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit u stqar illi jirrelata magħhom totalment. Il-ġurnal Il-Nazzjon qed jirrapporta kif din l-aħħar manuvra tal-klikka ta' Muscat turi li sa Settembru il-grupp tal-eks Prim Ministru se jkunu ħadu kontroll tal-partit. Se jieħdu over hija lajta fil-kurituri taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, tant li l-istess klikka trid lill Ministru jinborġ li jieħu il-post ta' Deputy Leader ieħor għall-affarijiet tal-Parlament. L-istess sorsi qalulna li l-vot ta' Daniel Attard u Alex Agius Saliba kontra Roberta Metsola kien l-ewwel pass sabiex ta' Muscat juru lil Prim Ministru li huma jagħmlu li jridu u għalhekk baqgħu sakemm waqqgħu kelmtu u dajfuh anke fuq livell internazzjonali. L-istess ġara fil-laqgħa tal-Cabinet ta' din il-ġimgħa fejn Roberta Bela ma sabx l-appoġġ tal-Ministri biex spiċċa kellu jaqa' l-famuż kompromess li bih gawda biss il-Professur Edward Cicluna meqjus viċin ħafna ta' Joseph Muscat.